Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Fla oħra ta' konsultazzjoni brabta mal-anijiet tal-Malta Labour Migration Policy u kif din se topera, intlaħaq ftehim bejn Jobs Plus u l-Kunsill għall-Ħiliet Nazzjonali biex tħejji għal dan l-iżvilupp dwar il-ħaddiema barranin li jiġu ngaġġati fl-ekonomija lokali. Din biss laqgħa waħda minn bosta li saru fil-proċess ta' konsultazzjoni pubblika li se tintemm il-ħadd li ġej. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri, il-Ministru għall-Edukazzjoni l-Isport u żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima u tmexxija tal-Kunsill. Din il-laqgħa saret ukoll fl-isfond tal-qbil bejn Jobs Plus u l-Kunsill għall-Ħiliet Nazzjonali biex jissaħħaħ is-suq tax-xogħol u l-iżvilupp tal-ħiliet. Il-Ministru Camilleri enfasizza li pajjiżna jrid jassigura li ma jkunx hemm abbużi fis-suq tax-xogħol li fl-aħħar mill-aħħar jeddu li tiġi mminata l-kwalità tal-ħajja fil-pajjiż. Qed naraw illi anke kif qed nipproponu fil-policy stess, inkomplu nsaħħu l-skills, inkomplu naraw illi f'pajjiżna jkollna aktar ħaddiema li huma mħarġa u b'dan il-mod finalment ikollna suq tax-xogħol li jkun aħjar u jkollna aktar opportunitajiet anke għal Maltin u Rawċin u l-popolazzjoni tagħna. Min-naħa tiegħu il-Ministru Grima qal li dan il-ftehim hu pass importanti fit-tisħiħ tas-suq tax-xogħol u l-investiment fil-ħiliet umani. Iltqajna sabiex naqsmu propju l-informazzjoni fejn hemmhekk ħajkonna l-għodda kollha neċessarji sabiex ikunu jistgħu jittieħdu dawk id-deċiżjonijiet meħtieġa abbażi ta' fatti. Fatti li jagħtuna l-arfien, jagħtuna l-ħila sabiex iva nkunu naħdmu jitfid propju għal ġid u benefiċċju tal-poplu Malti u għawġu kollu. Il-ftehim jaħseb ukoll biex iż-żewġ entitajiet jikkolaboraw flimkien ħalli jindirizzaw in-nuqqas ta' ħiliet u jħejju għal opportunitajiet ta' karriri.